Feluq id-dibattitu dwar l-abbozz ta' liġi dwar is-solitudni mressaq mill-oppożizzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li d-diskussjoni m'għandix tieqaf mal-liġijiet biss, iżda għandha tiffoka fuq id-dinjità u l-kwalità ta' ħajja aħjar. Dr. Borch żied li l-abbozz jirrikonoxxi solitudni bħala kwistjoni serja li taffettwa s-saħħa mentali u fiżika, filwaqt li jippromovi solidarjetà, inklużjoni u relazzjonijiet aktar b'saħħithom. Huwa qal li qed jiġu proposti inizjattivi nazzjonali biex jitnaqsu l-effetti negattivi tas-solitudni, inkluż l-iżvilupp ta' strateġija nazzjonali u koordinazzjoni aħjar bejn entitajiet pubbliċi, privati u l-volontarjat. Ix-Shadow Minister għall-ġlieda kontra s-solitudni Ivan Bartolo qal li l-għanda dan l-abbozz huwa li jinbnew komunitajiet aktar b'saħħithom u soċjetà aktar solidali li tagħti valur lil kull individwu. Enfasizza li għall-ewwel darba qed tiġi rikonoxxuta li s-solitudni mhix biss responsabilità privata, iżda waħda kollettiva, filwaqt li refera l-riċerka li turija bħala kwistjoni ta' saħħa pubblika. U għasema wkoll gruppi aktar vulnerabbli minn oħrajn, fosthom iż-żgħażagħ u persuni b'diżabilità, b'dawn tal-aħħar spiss jaffaċċjaw sfidi doppji. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia ħabbret li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jniedi skema ta' €1,000,000 għal għaqdiet volontarji bilan li jissaħħaħ l-involviment interġenerazzjonali fil-komunità. Qalet li dan huwa parti minn viżjoni usa biex jinħoloq ambjent aktar b'saħħtu permezz ta' programmi konkreti li jindirizzaw realtajiet li jinbidlu maż-żmien. Minħati għaw il-Ministru Michael Falzon qal li minkejja li t-teknoloġija tagħmilha aktar faċli biex in-nies iżommu kuntatt, ironikament qed tikkontribwixxi għal telf ta' ħiliet umani fil-komunikazzjoni ta' relazzjonijiet. Żied li għalkemm il-liġijiet jistgħu jindirizzaw xi aspetti ma jistgħux isolvu kollox peress li t-tibdil soċjali jibqa' għaddej kontinwament. Intant il-mozzjoni dwar dan l-abbozz għaddiet u jmiss issa li jiġi trattat fil-Kumitat Permanenti.